Jekk kellek l-opportunità li tattendi għal xi kunċert barra minn xtutna tal-aqwa gruppi mużikali u kantanti bħal Lady Gaga, Coldplay, Muse u The Prodigy fost oħrajn, żgur issorprendejt ruħek bil-mod ta' kif intra mal-palk. Però għajla għaddilek l-ħsieb li wara dak il-palk hemm Moħħ Malti. Stefan Saliba ilu għal dawn l-aħħar snin jaħdem ma' kumpanija barranija, Production Park, li responsabbli tat ta' palkijiet għall-aqwa kunċerti. Għandu responsabilta kbira xi ġor li jlibbess il-palk, xi drabi b'disinji li jagħtu l-artisti u drabi oħra ikun irid jinħoloq. Jiddependi xi jrid l-artist u jiddependi wkoll jekk l-artist għandu xi designers tiegħu personali. Ġeneralment artisti kbar li jafu kulħadd bihom bażikament ikollhom l-artisti tagħhom dedikati għalihom biss. Pereżempju anke nutkas l-Olympics ta' 2012 tal-Andra dak kellhom designers tagħhom personali. Ġieli jiġu għandna bid-design li jkun il-bibbja ma jistax jinbidel xejn minnu, rridu naħdmu accord to the design. Jew inkella jiġu bid-disin, però ikunu viabli li jkun hemm xi alterations. Artisti oħra ma jiġux ma jkollhomx designers, jiġu bil-concept u niddiżinjaw aħna. Xogħol intensiv li waslu biex għal dawn l-aħħar snin jgħix l-Ingilterra minn fejn il-kumpanija għandha l-bażi tagħha. L-ewwel palk li rama kien tal-kantanta Lady Gaga, però minn fost il-palkijiet li kellu jarma fl-aħħar snin li wieħed kien ta' sfida. Bla dubju Tomorrowland. Tomorrowland is-sena l-oħra l-main stage ta' Tomorrowland li jsir il-Belgium. Is-sena ħanaraw biċċa minnu hawn Malta. Ma tistax tiddiskrivih, 110 metri, mhux piedi metri, b'27 metru għoli, ġifieri dak nitkellmu enormi. U plus li huwa enormi bħala qies kien vera delikat. Xogħol wara l-kwinti li taħ iċ-ċans li jiltaqa' mat ta' ċelebritajiet b'ċelebrita minnhom ħallit impressjoni ta' karattru li jmur lil mill-mod kif penġi tal-medja. Ja Mara Carey. Intqajt magħha fi studio ġo Londra, kienet qed tagħmel rehearsals tagħha apparti li intervista għal Radio on Big Weekend. U ġifieri bħal speċi fuq is-siġġijiet magħna nitkellmu magħha personali ġifieri and she's very down to earth. U x'jiġri meta jgħidilhom li hu minn Malta? Ħafna drabi meta jgħidilhom minn Malta ħafna nies jgħidu li di. Really? I've been there, it's really nice. Ħafna mill-artisti jgħidu li. Ovvjament jien kultant nistaqsihom jgħidhom vera kont Malta, yes. U qatt ma konna nafuhom li dawn nies kienu Malta ġifieri. Apparti mill-artisti ovvjament ħafna mill-backstage crew ġew ħafna minnhom ġifieri u kulħadd l-istess kelma. It's very hot in summer, but it's beautiful.